Lejlet sena skolastika ġdida Transport Malta ħabbret il-kampanja Back to School li setejn biex jittaffi l-impatt taż-żieda tal-karozzi fit-toroq Maltin. Din il-kampanja tħabbret mill-Ministru għat-Trasport Ian Borg li spjega kif se ssir bi3 modi differenti. Eb ġdida bl-isem ta' MRTU se turi s-sitwazzjoni ta' traffiku madwar pajjiżna. Intqal kif għal darb'oħra se jsir servizz ta' towing bla ħlas mit-2 sal-ġimgħa bejn is-6 u d-9 ta' filgħodu u bejn it-3 u 6 ta' wara nofsinhar. Inizjattivi oħrajn bħal dak li ħanofru għall-ewwel darba lill-istudenti għawċin rotot tal-linja ġodda li wasluk mill-Fast Ferry għal Mater Dei u l-Università il-Junior College u anke l-MCAST. U allura b'dawn l-inizjattivi flimkien moħrajn illi diġà qegħdin in place nappellaw lin-nies biex jikkoperaw ħalli ikollna toroq sikuri u effiċjenti. Iċ-Chairman ta' Transport Malta Joseph Buġejja qal li sar investiment f'4 moturi ġodda. L-4 moturi għamu ċirka 110,000 oħra investiment aħna nħossu li huwa investiment ġustu tajjeb, inkluż ukoll fid-devices li jixelu lights ħabba nżidu s-safety, is-safety tas-sewwieqa l-uffiċjali tagħna li jistgħu jkunu iktar viżibbli speċjalment fil-għaxija meta x-xemx tinżel.